Wara li l-erba' filgħaxija l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech laqqa l-Grupp Parlamentari fuq il-ħatrit tal-Kummissarju għall-ħarsien tal-Istandards fil-ħajja pubblika u l-Ombudsman u wara l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista nnifsu wara l-laqgħa konfermat li Bernard Grech kien imġiegħ li mur lura minn kliemu fuq il-ħatrit, One News staqsa lil deputati nazzjonalisti barra l-Parlament dwar l-aħħar kummenti li kien għamel Beppe Fenekadami. Ftit tal-imilu biss Fenekadami qal li kien żball li Bernard Grech ħalla lil Chris Said, lil Mario De Marco u lil Carmelo Mifsud Bonnici mingħajr portafoll fix-Shadow Cabinet. Meta staqsejna lid deputati nazzjonalisti differenti kien hemm min tefaħħa fuq il-kap. Jiena nħalli fidej min jiddeċiedi u jerfa' responsabilta min jiddeċiedi. Le, dik id-deċiżjoni hija tal-kap tal-partit. Stephen Spiteri kien skomdu jwieġeb jekk jaqbilx ma' Beppe Fenekadami jew ma' Bernard Grech. Ma żbalja meta ma nkludihom xi Ma nikkommentax fuq hekk. Grazzi. Ciao ciao. Is-sibt li għadda Fenekadami qal ukoll li jippretendi li s-sitwazzjoni ta' Shadow Cabinet ta' Bernard Grech tiġi rimedjata. Kien naħseb deċiżjoni żbaljata u nittama li dik il-ħaġa tiġi rraġġata. Naħseb li kien żball illi dawn it-tliet persuni ma għamilhomx kelliema ma tgħux dikasteru. Naturalment kien hemm loġika, però naħseb huwa żball illi aħna nippruvaw fil-politika tagħna ma nipproteġux, ma niftaħrux bil-legat tal-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista rivali ieħor fuq l-istess distrett ta' Fenekadami, Justin Xkembri, mhux biss kien skomdu dwar li ma naħa se jieħu, iżda saħansitra qalilna li m'għandux tweġiba u lebbet fuq ponot subajh. Taqbel mal-kollega tiegħek Beppe Fenekadami li Bernard Grech żbalja meta għamel ix-Shadow Cabinet tiegħu? Il-lejla tajba ta' m'għandix tweġiba. M'għandix tweġiba, grazzi. Taqbel? Taħseb li għandu jirranġaħ ix-Shadow Cabinet Bernard Grech? Il-lejla tajjeb ta' Bħal Xkembri kienet skomda d-deputat nazzjonalista Bernice Bonello kif jixed dan il-filmat. Beppe Fenekadami qal li Bernard Grech żbalja meta għamel ix-Shadow Cabinet tiegħu. Taqbel miegħu int? Għandu jirranġaħ bħalma qal Fenekadami. Naħseb l-aħħar mill-aħħar kulħadd jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu x'hekk ma nitlux. Taqbel ma' Beppe Fenekadami li Bernard Grech żbalja meta għamel ix-Shadow Cabinet tiegħu ma nvolvix nies bħal Mario De Marco. Ħadd jiġu miegħi. Taqbel jew? Grazzi.